Kultant issib min jgħidlek ma nafx fejn aqbad infittex fil-Bibbja jew tgħidilhom aqraw il-Vanġelu ta' San Mark. San Mark fejn qiegħed jew xi profeta dak fejn issibu. Il-Bibbja hija mqassma b'mod ordinat, b'mod loġiku ħafna u biżejjed l-għonet nifhmu l-żewġ partijiet prinċipali tagħha hemm it-Testament il-Qadim li ġiet għandna mingħand il-poplu Ludi b'mod partikolari u mbagħad hemm ukoll il-Testament il-ġdid li hija l-ġrajja ta' Ġesu u kif Ġesu wettaq il-wediet u wassal għal perfezzjoni dawn il-wediet illi Alla kien tagħna fit-Testament il-Qadim. Testament il-Qadim kien kollu tħejja għal miġja ta' Ġesu. Issa, il-mod kif huwa organizzat nibdew bit-Testament il-Qadim. L-iktar parti importanti għal poplu Ludi kienet l-ewwel 5 kotba, ġifieri ktieb ta' Ġenesi, Esodu, Levitiku, Numri u Deuteronomju. Dak jissejjaħ il-Pentateuku, ġifieri għax 5 kotba, Pentateuku, il-pedament il-bażi fejn Alla jidħol l-ewwel hemm il-ġrajiet tal-ħolqien, hemm l-istejjer tal-patriarki fl-ewwel ktieb u mbagħad fil-4 kotba ta' wara hemm il-ġrajiet kollha li għandhom x'jaqsmu ma' Mosè, mit-twelid tiegħu sal-mewt tiegħu. U mbagħad wara dik tibda sezzjoni oħra wara dawk il-5 kotba, tibda sezzjoni oħra ta' kotba ngħidulhom kotba storiċi illi daw jibnu fuq il-mulej kif wara li daħħal il-poplu tiegħu fl-art imwiegħda beda jimxi magħhom matul is-sekli sakemm wasal ftit qabel il-miġja ta' Ġesu, ġifieri naslu sal-kotba tal-dawk imsejħin il-Makkabej li nkitbu tard xi żewġ sekli qabel Kristu. Hemmhekk hemm il-ġrajiet kollha li għandha toffrina l-Iskrittura fil-dawn il-kotba storiċi. Però wara l-kotba storiċi li jħarsu lejn il-passat tiġi il-parti li titkellem biex ngħidu fuq il-preżent li tgħinna biex anke aħna niffokaw iktar fuq kif nimxu fil-preżent. Ngħidu l-kotba sapjenzjali, dawn huma l-kotba bħal pereżempju l-ktieb tal-Proverbi, jew il-ktieb ta' Ben Sira, jew il-ktieb ta' Ġob ukoll jew il-ktieb ta' Kohelet. Dawn huma kotba li u l-ktieb tal-Erf ovvjament illi jgħinuna biex nagħmlu għażliet tajjeb fil-ħajja. Hemm imbagħad il-kotba l-oħra l-istess fit-Testament il-Qadim illi darba jippuntaw lejn il-futur. Dawn huma l-kotba profetiċi. Il-profeti ma kienx il-rwol tagħhom li qogħdu jħabbru l-futur imma naraw li fil-kliem tagħhom hemm tħejja b'mod speċjali għall-persuna ta' Ġesu u għall-ġrajiet tat-Testament il-ġdid. Ġifieri għandek il-pedament li huwa il-Pentateuku u mbagħad għandek kotba storiċi li ħarsu lejn il-passat, kotba sapjenzjali tal-erf biex jgħinuna nimxu fil-preżent u l-oħrajn tal-futur li jippuntawna lejn qudiem. Il-Testament il-ġdid huwa mqassam xi ftit bl-istess ordni, fis-sens li l-ewwel bħala pedament għandna l-4 Vanġeli, Mattew, Marku, Luqa u Ġwanni. Dawn huma l-ġrajja ta' Ġesu, ġifieri jekk trid parabola, jekk trid tara l-mirakli ta' Ġesu, hemmhekk titfittex. U mbagħad wara dawk hemm il-parti storika li tirrakkontana x'ġara fil-passat li huwa propju il-ktieb tal-Atti tal-Apostli għaliex dan jispjegana l-ewwel ġrajiet tal-Knisja, x'ġara fil-Knisja b'mod speċjali l-Apostli u anke San Pawl, il-ġrajiet kollha sakemm wasal Ruma, San Pawl. Dak l-Atti tal-Apostli ħares lura. Imbagħad biex ngħidu hekk dak li jgħinna fil-preżent huma l-littri kollha ta' San Pawl ukoll anke dawk littri l-oħrajn ta' Pietru, ta' Ġwanni, ta' Ġuda, u nsibu diversi ta' Ġagbu, dawn littri jgħinuna biex naraw kif għandna nimxu fil-ħajja tal-lum, mod skont il-Vanġelu pratikament. Mbagħad jibqa' ktieb wieħed, il-ktieb tal-Apokalissi li nsibu fl-aħħar li mhux faċli biex tifhmu però jirrakkonta ġrajiet li qed iseħħu fil-futur. Jiġifieri il-Bibbja hija mqasma b'dan il-mod li mhux komplikata imma biżejjed li wieħed anke jiftaħ l-elenku fuq quddiem il-lista twila u jipprova jara s-sezzjoni differenti. Minn hemmhekk diġà tieħu ħiel tal-ordni kollha tal-Bibbja.